F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera ta' tajba minn ftit ieħor ser nibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita lil Neil Camilleri, ċeramist li bħalissa għaddej bl-istudji tiegħu fl-Ingilterra. Ix-xogħol li krea Neil l-arti tiegħu hija unika. Fil-fatt la taraw ix-xogħlijiet tiegħu l-lejla żgur ser teqgħu impressjonati. Neil dejjem jażel li jkun sostenibbli meta jaħdem iċ-ċeramika u bħalissa għaddej bi studju dwar it-tafal Malti. Niltaqgħu ma' Neil minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Serimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Serimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Sera ta' tajba nilqakom għal prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita artist li twilet l-imġar, ġej minn familja ta' sajjieda u huwa l-ewwel artist tal-familja. Nilqa' miegħi l-ċeramist Neil Camilleri. Nilqek għas-serata ta' prime time Neil, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, il-qajtek bil-music ta' Miley Cyrus. Għax qalu li l-diska favorita tiegħek, veru? Ejja, titribna ħafna. Imma toġbok Miley Cyrus jew id-diska? Miley Cyrus u Hannah Montana. Mela tnejli huma tal-ġenerazzjoni tiegħek dik. Tista' takkomoda ruħek jien ħanħu posti wara it-typewriter tiegħi, tradizzjoni ta' prime time li nirreġistra l-mistidna kollha. Ħan irreġistra lilek isem ikun jom Neil Camilleri. Neil Camilleri. Għale. Data ta' twelit? 2011-1999. 20 ta' Novembru 1999, 15 ilu kellek il-birthday, awguri. Thank you. Fejn inti mwielet? L-imġar ma' Pieta. Pieta. Residenti? L-Ingilterra u Malta. Bejn Ingilterra u bejn Malta. U professjoni? ċeramista. ċeramista. L-ewwel artista tal-familja Neil. Ija. Min meta kont tfal, kont taf li tħobb l-arti? I got introduced to art when I was 15, 16. Mbagħad jisni komplejt sib triqti billi nagħmel noħloq l-arti. U mill-ewwel kont taf li ħassir ċeramist jew bdejt tipprova arti differenti? Le, l-ewwel użajt il-materjali kollha injam, tafal, ġips u ħafna diversi. U meta kont qed nagħmel workshop ta' clay, indunajt kien hemm xi ħaġa li laqtitni. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Neil, qabel ma nitkellmu fuq ix-xogħol artistiku tiegħek, jien nixtieq nitkellmu naqra dwar l-istudju li qed tagħmel bħalissa fuq it-tafal Malti. X'i skoprejt issa fuq it-tafal Malti? Bil-mod ir-riċerka tieħla bil-mod. Sissa indunajt li t-tafal Malti m'għandekx għalfejn, il-blue clay sejja, m'għandekx għalfejn titfawlu glaze għax diġà meta taħarqu 1000 degrees ikun porus mill-ewwel, allura l-ilma jżomm minn ġewwa. Indunajt li fih ħafna mel, allura għandek proċess twil biex tarblu u. Neil, x'differenzi hemm bejn it-tafal Malti u t-tafal li tuża l-Ingilterra? It-tafal Malti qed tipproċessa u t-tafal tal-Ingilterra tixtrih u jkun lest. Issa meta tkun qed tipproċessaha tapprezza ħafna u tara kif jagħmluh. Issa hemm ħafna diversi ta' tafal. Hemm tafal bħal ta' Malta li jinħaraq ta'
80 degrees u hemm it-tafal stoneware li ssibu ħafna mill-barra li se jinħaraq għal 1300 degrees. Meta tgħid it-tafal ta' Malta jrid jiġi proċessat, x'jiġifieri? Jien ma naħdimx tafal, m'għandix idea x'jiġifieri proċessat. Għax ma ssibx tixtri tafal ta' Malta, irid ikollek permess biex tieħu li ħadd bħalissa biex nagħmel riċerka fuqu. Nil, waqt li bdejt nara Instagram tiegħek kiena bqajt impressjonat bix-xogħol li tikkrea inti. Fost l-oħrajn biċċa ta' xogħol li vera impressjonatni hija din il-biċċa ta' xogħol li ħanaraw minn hawn ftit ieħor li huma 3 saqaj b'ċeramika bajda. Ħanibdew minn x'ispirak biex tikkrea din il-biċċa xogħol tal-arti? L-amara. Amara li kienet tintuża ħafna fil-Victorian era. Imma l-iktar ħaġa li kienet laqtitni hija saqajn, salajn po li kont nara ħafna meta kont żgħir. Meta kont żgħir, kont dejjem tistaħba taħt is-sufan tan-nanna u s-saqaj kienu jaffaxxinaw tas-sufan. Ejja, kont ngħid jimxu. Nil, ċeramika bħal dik, qed narawha f'forma ta' siġġu, biċċa amara, tkun tiflaħ il-pis. Ma ħloqtix biex tkun amara, l-idea kienet li tkun minn amara, ħloqta biex tkun struttura, imma provajt mpoġġina u xi ħadd ieħor li kellu 75 kilos poġġa wkoll u to stable. Sa 75 kilos kienet għadha safe. Tagħmilhom naqa' disclaimer magħha biex ma jpoġġux minn ikun iktar. Do not sit. Nil, biċċa xogħol oħra li oġbitna ħafna minn tiegħek huma dawk in-nemel taċ-ċeramika li krejajt. Dak kien proġett li huwa bbażat fuq xogħlijiet differenti kif ħadem? Dak il-proġett kien proġett l-iskola fuq biex nagħmlu tiling għall-NHS biex issir 7 diversi sptarijiet. Kulħadd tagħmel madum, ma jien nimxi n-naħa tiegħi, allura għamilt kontra l-oppost u għamilt daw in-nemel żgħar għax commemorate during the COVID. Għax fil-fattu kien proġett li kien ibbażat fuq kommemorazzjoni kif ukoll biex jagħti ġieħ lil ħaddiema kollha ta' COVID tal-NHS. Inti għażilt in-nemel għax jaħdmu kollha flimkien. Kollha flimkien stajt għażel in-naħal imma wkoll. Iva, imma n-nemel oġbitni ħafna iktar l-idea għax tipo meta n-nies ħajaraw ħajfmu mill-ewwel. Ara fejn in-naħal. In-naħal in-nies ma jaħsbux fuqha, imma n-nemel hija it's a colonization jisa. Jien l-iktar ħaġa l-impressjonatni huma s-saqaj kemm huma interessanti ta' dawk in-nemel. Nil, rajt video fuq Instagram tiegħek fejn bdejt tkisser iċ-ċeramika. X'bdejt tagħmel? Mela kelli iċ-ċeramika li ma bdejtx nuża matul is-sena sħiħa. Kissirthom u farrakthom biex jiġu qishom particles żgħar. Biex imbagħad nużahom biex niweġġeħ ħaġa fit-tafal. Biex pratikament inti terġa' it-tafal li kollok jikber qed nassumi u xejn dik il-bitrap li kollok li tkun tħant u ovvjament tkun qiegħed terġa' tuża dak it-tafal li ma tixtieqx iżomm iktar. U mbagħad x'għamilt bihom? Sissa għadni m'għamilx struttura bija, imma xtaqt nagħmel kollezzjoni lill-oħti għax ħadd imuvja ġo appartament u xtaqt nagħmilha homework set. Il-platti ma tantx huma ħbib tiegħek biex tikkrejhom. Le. Imma soħtok vera persuna speċjali għalik għamilt naqra eċċezzjoni żgħira. Nesperimenti. Għamilt l-eċċezzjoni żgħira biex tħoss iktar speċjali u li għamilthom għaliha. U rnexxielek tikkrea affarijiet? Kienet naqaħarx għax meta tkissru jiġi suħġiex f'idejk, imma hemmhekk rajna kreazzjonijiet li kienu ta' kulur blu. Jirnexxielek tibdel il-kulur jew la darba kien blu ċeramika trid tiqpa' blu mbagħad? Tista' tuża pigments fejn tixtrihom jew tista' tagħmelhom inti imma diffiċli biex tagħmelhom. Imma tista' tixtrihom u mbagħad tiddaħħalhom ġo tafal abjad u l-kulur jinbidel. Imma ovvjament għandek proċess twil. Għalhekk allura bdejt infaddal bil-mod il-mod tas-sena sħiħa fejn kelli pink, blue, abjad, green u qaqqadthom kollha f'daqqa. U hekk tkun tlift il-kulur naħseb hux vera la darba ħallat il-kuluri kollha?
Jew inti Le. ma ħallatthomx żammejthom separati? Le, la jkunu maħruqin u mbagħad ma jitħalqtux sakemm ma jkunx mhux maħruq. Imma għandi platt li ġibt eżempju kif għamilt l-oħti fejn għandek il-blu jidher, għandek l-aħmar jidher, għaw il-pink jisuġi off-pink. Bataw diversi ta' kuluri, waqqattom ma' xurxin, jisom ek ta' 100,000 ek tal-sprinkles. Kważi mill-bod dik id-dera jtik, dik id-dera li isa xaħġa tal-ħellu b'dawk il-100,000 dawk il-kuluri. Nil, grazzi ħafna tal-li sebtilħin biex tiġi titkellem miegħi u iktar proset tal-kreazzjonijiet li qed tikkrea żgur li quddiemek għandek futur eċitanti u żgur li min jaf kemm il-proġett ta' tirridu nisimgħu u naraw minn għandek. U iktar naraw milli nisimgħu. Għandi ftit rigali żgħar għalik. Fil-fatt, grazzi għal Fior di Vita Bacon, sejjirna xelek tikkrea ħafna tomit speċjali għax għandek selezzjoni sabiħa ta' bacon Fior di Vita li meta tikkombinhom ma' ingredienti differenti toħroġ toma żgur hekk perfetta kif ukoll grazzi għal nemnem għalik għandna rigal vera sabiħ xema aromatika li kull darba li ħadd ixela ħadd tiftakar fina ta' prime time. Kif ukoll grazzi għal jogurti ħadd titlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin għax filgħaxija ser tibda talaq il-ġurnata tirrilassa b'te naturali grazzi għal jogurti. Grazzi u l-komplament ta' serata tajba. Lilkom il-telespettaturi ngħidilkom paw hemmhekk għax ħammorru nilagħbu kontra 30 sekonda minn hawn ftit ieħor. Nieqfu għal ftit parir kummerċjali żgħar. Għandek imnieħrek imblukkat? Stermar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok riħ jew sinusite. Stermar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Stermar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Whether fried, baked or grilled, Fior di Vita Bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. Fior di Vita. If it's bacon, it's Fior di Vita. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Esprit, level 1 at the point. Your event made perfect with Camilleri Catering. Total Tools, super on quality, super on price. Total Tool Chest b-97 biċċa għodda għal prezz ta' €270. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredienti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Hey, int, għandi aħbar tajba lik. Iftaħ widnejk sew, għax ma tistax ma tattendix. Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża għall-ewwel darba se jittrasforma l-Park tas-Salina f'villaġġ maġiku tal-miliet.
u b'tema ambjentali bl-isem Christmas in the Park. L-għan ta' dan l-avveniment u għalli apparti mill-li tkun esperjenza divertenti għal-familja kollha, dan il-villaġġ għandu l-mira li jipromuovi prattiċi favur l-ambjent matul dan il-perjodu tal-festi. Christmas in the Park huwa avveniment b'xej għall-familja kollha biex tinħolla esperjenza indimenticabbli f'dan iż-żmien hekk sabiħ tal-miliet. Id-divertiment ser ikun għall-familja kollha għax fil-fatt ser ikun hemm attivitajiet edukattivi għat-tfal biex isiru jafu iktar dwar snajja sostenibbli, logħob tradizzjonali, imbagħad ħajkun hemm il-palk prinċipali b'kantanti stabiliti, spettakli għaddejjin lill-kbar żgur ser jieħdu gost bihom. Ser ikun hemm ukoll foresta maġika. Iva, smajtu tajjeb, parti mill-Park tas-Salina ser jiġi trasformat f'foresta maġika. Ma jistax jonqos li tiltaqgħu ma' Santa Claus fit-tinda tiegħu u tieħdu l-opportunità li tgħidu kelma jew tnejn. Fi Christmas in the Park ħassibu ħafna tomit tajbin, mal-dwajn, hot chocolate, mince pies u anki tomit tradizzjonali Maltin tal-miliet bħall-imbuljuta tal-qastan. Aħjar nieqaf għax ħajqbad nil-ġuħ. Fil-Park tas-Salina ħassib ukoll passaġġ imdawwal tal-miliet fejn ser ikun hemm diversi speċi ta' annimali fejn wieħed jista' jsir jaf aktar dwar il-fkieren tal-baħar, orsijiet polari, pengwini u ħafna aktar. Esperjenza maġika li wieħed żgur m'għandux jitlef. Ħajkolkom ukoll l-opportunità li tiltaqgħu ma' karattri divertenti meta żuru dan il-villaġġ bejnietna. Ħajkun hemm Frosty the Snowman u Rudolf, iċ-ċerfa ta' mniħru aħmar. Ma tistgħux titilfuha din l-opportunità. Christmas in the Park fil-Park tas-Salina bejn il-ħamis 8 u l-ħadd 18 ta' Diċembru. Niltaqgħu. Qabel ma nagħlabu kontra 30 sekonda nfakrukom li aħna u Camilleri Catering nixtiequ li jkollkom festi tal-miliet mill-isbaħ intom u l-familja tagħkom, festi memorabbli u fil-fatt Camilleri Catering għandu kompetizzjoni għalikom li jekk toħorġu rebbieħa ħajjipprovdilkom l-ikel għal-festin li ser torganizzaw dan il-miliet għall-familja tagħkom. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni li għandna flimkien ma' Camilleri Catering tridu tgħidulna għalfejn intom għandkom tkunu l-familja rebbieħa. Għamlu kuntatt miegħi permezz ta' Facebook jew inkella Instagram u imbonnici.tv, irrakkuntaw li għalfej għandkom tkunu intom ir-rebbieħa u jekk dak ir-rakkont b'mod elettroniku jintażel bħala rakkont rebbieħ, intom grazzi għal Camilleri Catering ħadgawdu festin mill-isbaħ dan il-miliet. Grazzi l Camilleri Catering għal support tagħhom lejn din il-produzzjoni. Issa wasal il-ħin biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Ir-regoli ta' kontra 30 sekonda drajtuhom, 5 risposti tajbin ifissru rebħ tal-jackpot tagħna. Jekk ma jaslux il-5 risposti tajbin, il-jackpot jieqfa' hawnhekk għat-telefonata li jmiss. Is-sera tat-tajba minn hemm? Noel. Noel, liema setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa-set numru 10? Numru 3 jekk jaġbok. Is-set numru 3 Noel bl-għażla tiegħek. U bis-set numru 3 il-jackpot ser jiżdied bi 15 euro. Valur pożittiv, pass tajjeb, il-pass li jmiss 5 risposti tajbin ħalli tuħu l-jackpot id-dar. Il-30 sekonda tiegħek telqu issa awguri. 3, 2, 1. Minu l-poeta nazzjonali Malti? Duncan. Proset. X'nazzjonalità kien l-astronomu Galileo Galilei? Franċiż. Ħażina. Fil-kalendarju żodjaku kemm il-sinjal insibu? Ix-xjenzat Albert Einstein rebaħ Premju Nobel, veru jew falsa? Kelleh 15 ċinturin u xtrajt 7 oħra, kemm għandi b'kollox? Waslet risposta waħda tajba biss u għalhekk il-jackpot jieqpa' hawnhekk. Min għandek rid nisma' li b'kollox issa għandi 22 ċinturin, min għandek rid nisma' li veru Albert Einstein rebaħ il-Premju Nobel fil-fatt rebħu fil-fiżika u min għandek ukoll rid nisma' li fil-kalendarju żodjaku b'kollox hemm 12 il-simbolu. Galileo Galilei kien Taljan u r-risposta tajba li tajtni kienet lill-poeta nazzjonali Malti huwa Duncan b'sajla. Il-jackpot jieqfa' hawnhekk ħankomplu nilagħbu kontra 30 sekonda fil-ġranet li ġejjin, irreġistraw il-parteċipazzjoni tagħkom permezz ta' SMS fuq in-numru 5061-2100. Grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ, nawguralkom il-lejl tajjeb u grazzi tal-kontu miegħi. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit,
Serimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma baħar. Serimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental.